Għadha ma nstabiċ il-karozza li allegatament intużat fl-isparatura li waslet għal-qtid tal-Hassana Cissé delitt li seħħ fi triq imwarba fil-limiti ta' Ħalfar. Fl-aħħar 24 sija l-Pulizija komplew jintensifikaw it-tfittxija l-vettura Toyota Starlet tal-lewn abjad l-investigaturi jimxu fuq it-teżi li t-tiri ġew sparati min-naħa tal-passiġġier. Il-każ kien seħħ is-sibt filgħaxija l-ħabta tal-11 u apparti ir-raġel mill-kosta ta' Livorju li nqatel hemm tnejn oħra immigranti mill-Ghana illi sfaw feruti. Intant permezz ta' post fuq Facebook il-grupp Ħalfar Outreach għalli jinsab fil-ħsieb u fit-talb viċin il-komunità u l-familja tal-Hassana Cissé. L-istqarrija tqal li allegatament qed jiġi suspettat li l-mottiv wara dan il-qtil kien dak ta' razziżmu. Huma qalu li jinsabu flimkien mal-komunità kif ukoll jikkundannaw kull forma ta' mibeda, ksenofobija, razziżmu u diskriminazzjoni. Sadattant ħbieb tal-vittma naqxu ġebla bl-isem tal-Hassana Cissé u ħallew fjuri bħala tifkira fuq il-post fejn ir-raġel inqatel.